Julian Gallia żagħżugħ li sa 3 snin ilu ma kienx jemmen fil-kapaċitajiet tiegħu ipparteċipa l-ewwel darba fl-ewwel edizzjoni tal-Caritas Run for Life b'ġirja ta' 5 kilometri sabiex issa Julian Gallia ser ikun qiegħed jagħmel 100 kilometru eżatt bħallum xahar. Jien bdejt l-ewwel li ma kontx kważi nemmen li nnifsi meta bdejt nitrenja għax jien rajt li qed nimprovja ħafna fil-ħin kollox. Xtaqt nagħmel dik xi ħaġa biex nuri li nifsi kemm inkapaċi niġġieled u nkompeti u apparti minn hekk ħankun qed ngħin dawk li qegħdin fil-bżonn ukoll. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-Caritas Community Center, id-direttur ta' Caritas Malta, Anthony Gatt, faħħar il-ġest tant sabiħ ta' Julian Gallia fejn permezz ta' fondi illi jinġabru jkompli jissaħħaħ is-settur ta' servizzi psikosoċjali illi Caritas Malta twassal għand dawk l-aktar fil-bżonn mingħajr ħlas. Servizzi ta' gruppi ta' support illi jiltaqgħu kuljum fiċ-ċentru fil-komunità fil-Ħamrun, servizzi għal romol u separati, servizzi ta' mentali fejn tidħol l-użura u anki grupp għal persuni li jkollhom problemi ta' emozzjonijiet diversi flimkien ma' servizzi ta' counseling u social work. Julian Gallia flimkien mal-klabb Underdogs inaqdu ma' Caritas Malta fejn minn barra l-fondi li ser jinġabru ser ikunu wkoll qed iħeġġu aktar persuni jagħmlu attivitajiet fiżiċi. L-isfida ta' Julian Gallia tibda fis-satejn ta' filgħodu tas-26 ta' April u l-100 kilometru jitlesta għal ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar.